Il-Kunsillieri fisem il-Partit Nazzjonalista fil-lokalità tal-Mellieħa talbu laqgħa urġenti tal-Kunsill Lokali sabiex jiddiskuti mozzjoni li qed issejjaħ lill-Kunsill Lokali biex joġġezzjona formalment għal permess maħruġ mill-Awtorità tal-Ippjanar għal bini ta' lukanda u numru ta' appartamenti fid-daħla tal-lokalità. Il-mozzjoni tirreferi għal permess ta' żvilupp li nħareġ mill-Awtorità tal-Ippjanar fl-aħħar ta' frar. Il-mozzjoni ssejjaħ lill kunsill Lokali sabiex joġġezzjona għal dan l-iżvilupp massiġġ għaliex se jkun qed jirrovina parti oħra mill-lokalità tal-Mellieħa, ser ikun żvilupp f'żona residenzjali kontra l-pjan lokali u se tkerraħ id-daħla tal-lokalità. Il-mozzjoni tkompli li żvilupp se joħloq problemi enormi għal residenti taż-żona u mhux kompatibbli mal-ambjent tal-madwar. L-iżvilupp jinkludi l-lukanda u 120 appartament u li jinsab fid-daħla tal-lokalità rib ir-roundabout li jagħti għal triq il-kbira. Il-Kunsill Lokali preċedenti b'maġġoranza nazzjonalista kellu pjani biex l-art tkun żviluppata f'ċentru għall-komunità Mellieħija. Iżda l-Kunsill b'maġġoranza Laburista ħalla l-Gvern joħodlu l-art fl-2015. Il-mozzjoni ssejjaħ ukoll biex l-art in kwistjoni terġa' tingħata lura lill-Kunsill Lokali sabiex isir il-proġett oriġinali ta' ċentru għall-komunità kif kien ippjanat qabel l-2013. Il-mozzjoni kienet iffirmata mill-Minority Leader Hilary Fenech u l-Kunsillieri Envin Bartolo u Patrick Kutajjar. Il-mozzjoni għandha wkoll appoġġ tal-Kunsillier Joseph Gawci li jinsab imsiefer.